Parti minn Ġnien il-Ġibjun fiż-Żurrieq inbidlet faċilità għall-eżerċizzju fiżiku grazzi għall-investiment ta' sbatax-il ewro mill-Gvern. Il-proġett tal-żona ground tal-futbol għat-tfal b'terf artifiċjali, komplementat minn żewġ magni tal-gym għall-ġenituri sabiex huma wkoll ikunu jistgħu jagħmlu l-eżerċizzju. Il-Ministru għall-Kwalità tal-Ħajja Julia Farrugia Portelli uriet is-sodisfazzjon għal dan il-proġett. Dan huwa wieħed mill-iktar postijiet ta' spazji miftuħa fin-naħa t'isfel ta' Malta li huma mfittxija min-nies u allura flimkien ma' SportMalta ħsibna li noħolqu spazju li huwa safe san għat-tfal biex jilagħbu l-futbol fl-istess ħin ukoll l-equipment biex ġenituri li jkunu qegħdin fil-viċin ikunu jistgħu jagħmlu l-eżerċizzju. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport u r-Rekreazzjoni Clifton Grima aċċenna l-impenn tal-Gvern li huwa kommess li jkompli jinvesti fil-familji Maltin u Għawċin, partikolarment fis-saħħa fiżika u mentali tagħhom. Ħajkun qegħdin iverifikaw il-familji tal-lokalità u anke tal-madwar u dan permezz ta' attività fiżika li ssir fi spazju san u anke spazju sigur. Il-Kap Eżekuttiv ta' SportMalta, Marku Tajjar, saħaq li SportMalta barra li qed tagħmel investiment fil-faċilitajiet sportivi tagħha u oħrajn ġodda, għamlet eżerċizzju biex tfittex spazji miftuħa fil-komunitajiet. SportMalta barra li tinvesti fil-faċilitajiet sportivi tagħha tinvesti wkoll fi spazji aperti dan biex nagħtu ċans aktar nies jagħmlu attività fiżika. Is-Sindku taż-Żurrieq Rita Grima saħqet li l-ġonna pubbliċi dejjem kellhom funzjoni importanti għas-saħħa pubblika fl-ibliet u l-irħula tagħna. Hawnhekk żgur ħajużawhom, għandna pitch ukoll hawnhekk u għandna playing field. Irrid nagħmel appell li kull min jiġi hawnhekk iżommu nadif, jużah u jibżgħu l-affarijiet li għadda kemm intawna.